Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena naqsu n-numru ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol. Dan skont statistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi li fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-inċidenti naqsu b'19 jew 1.2% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2016. L-istatistika turi li fl-ewwel nofs tas-sena 1593 persuna kellhom inċident li ma kienx fatali fuq il-post tax-xogħol. Il-maġġoranza tal-inċidenti seħħu fil-qasam tal-manifattura 16.6%, 242 jew 15.2% inċident seħħ fil-kostruzzjoni u 14.9% fil-qasam tat-trasport u mħażen. Interessanti l-fatt li naqsu bit-18 l-inċidenti fil-qasam tad-difiża u s-sigurtà soċjali meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, però mhux l-istess għas-settur edukattiv fejn l-inċidenti żdiedu bi 15. L-iktar inċidenti komuni kienu jinvolvu l-parti ta' fuq tal-ġisem bħas-swaba u idejn, filwaqt li kien hemm 883 każ ta' feriti u diżlokazzjoni, 407 każ ta' ġbit ta' xi partijiet kienu l-aktar korrimenti komuni. L-awtorità responsabbli mis-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol irrapportat biss inċident wieħed fatali.